Tispiega ħilna di darba li jem ta' taxxi tiegħek. Mela. Ma mbagħad immorru lura l-mistoqsija ta' Matthew. Mela, kien fuq ta' taxxi diġà tkellim mod ċar. Jiena kelli diffikultajiet bħalma ikollhom normali, diffikultajiet. Irregolarizzajt il-taxxa tiegħi qabel u ħafna qabel ma dħalt fil-politika. Tajjeb. Mhux minnu Xi problemi kellek? kelli numru ta' returns li ma kienux ippreżentati fil-ħin. Meta għandu numru Onestament kelli ta' ftit snin iva. Li kienu iktar u dispjegajt diġà mill-ewwel ma li ħarġet li xum. Kien kwistjoni ta' traskoraġni iktar minn mod ieħor. Dik indirizzajta fl-2018. Meta fl-2020 mort biex jiena nippreżenta tal-2000 tas-sena ta' qabel ir-return, għallu li hawnhekk għandek ammont ieħor ta' term jista' jkun. Michele kien setilt kollox u allura għamilt il-xismu l-kontestazzjoni u weduni li dik ħajindirizzawa. Insir naf illi kien hemm min qiegħed jibgħat ordnijiet biex dik il-kontestazzjoni ma tiġix konkluża. To cut a long story short, ħallast l-ammont minn kelli kontestat, ħriġt iċ-ċertifikat u għalhekk dak iċ-ċertifikat ma jieħdux pjaċir jarawh. U għalhekk dak iċ-ċertifikat ippruvaw jirtirawh li wkoll. Min kellu Ġifieri mill-Inland Revenue provaw jirtiru ippruvaw b'influenza politika l-Inland Revenue biex jirtira l-ċertifikat. U ovvjament ma ġiex jirtirat għax ħareġ korrettament.